Grazzi li għaziltu l-tkunu maħna fekstra. Illum inkomplu nħarsu lejn l-avvenimenti politiċi li jisom ma rridu jaqtaw xej. Mimendu laħseb li l-qatna it-tileġima ta' Novembru dal-pajis jisu ra roller skate, roller ball effett fuq iż-żewġ naħat tal-Munita. Maħna fl-studio, Francis Amidimek, ringrazzjak, mhux l-ewwel darba li kellna ovvjament l-opportunità niltaqgħu, imma llum qed niltaqgħu miegħek bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonista interim biex inkun preċiż, imma ħa niġu għal soġġett iktar da. Infakkarkom li llum apparti s-suġġett ta' intervista ma' Francis Amidimek, se nitkellmu wkoll dwar it-tema tal-vitals, l-issue tal-vitals, u se jkollna it-tieni parti u t-telet parti tal-programm iffukat fuq dan is-suġġett, mela ibqgħu magħna. Ħa nibda bik, Dr. Amidimek. X'kien ħassejt il-ħtieġa, sa daqsxejn ta' giveaway question, imma ħassejt il-ħtieġa. Li terġa' tidħol fin-nar, għax issa mhux qed nitkellmu fuq il-prestiġju li tgħid tkun ministru jew inkella tkun qed tirreprezenta pajjiżek fil-Parlament Ewropew, imma li ddur għal pożizzjoni ta' Segretarju Ġenerali f'partit li bħalissa jekk titkellem fuq kelma waħda li żgur hemm bil-fuqa, ċertament hemm daqsxejn ta' problema, hemm daqsxejn ta' kriżi. Għalfejn ħassejt il-ħtieġa li ddur lura? Għamilta u ħassejta b'sens ta' doveru, mhux qed ngħidha li huwa faċli li tgħidek, imma għaliex fil-ħajja u fl-impenn tagħna politiku m'għandniex nersqu l-quddiem biss biex ngħidlek meta naraw xi ħaġa li naħsu li hi tajba għalina, imma jekk nemmnu fil-politika verament bħala mezz ta' servizz, allura iva dak kien il-mument li jiena noffri li nkun ta' servizz. Jiena għamilt di l-offerta mill-ewwel wara r-riżultat tal-elezzjoni tal-aħħar elezzjoni li kellna għall-Parlament Ewropew u għall-Kunsilli Lokali. Deri li dan huwa mument li ngħid iva fejn nista' ngħin, fejn nista' nuża l-esperjenza tiegħi, fejn nista' nuża anke ħiliet oħra biex inkun ta' servizz, mhux biss għall-Partit Nazzjonalista, imma fl-aħħar mill-aħħar permezz tal-Partit Nazzjonalista għal Malta, għaliex Malta tiħtieġ ukoll partit b'saħħtu, partit li joffri oppożizzjoni serja, li nkunu l-partit li nkunu l-alternativa għall-gvern li hemm fil-poter, u allura minn qalbi dan offrejtu, kif offrejtu ħafna drabi anki fil-passat. Ma ċertament il-mistoqsija antipatika u forsi krudili li ssirlek hija, ma taħsibx li l-Partit Nazzjonista issa ħanitfall ġebel fuq saqajja, m'għandniex xi differenza kbira fl-età. Imma meta nitkellmu dwar riġovanament jiġifieri li l-Partit Nazzjonista jkollu dem ġdid. Inti meta tidher li qed tieħu il-pożizzjoni, ma tkunx qed tibgħat il-messaġġ il-ħażin b'ebda disprezz jew kritika lejn il-kapaċitajiet tiegħek, imma il-Partit Nazzjonista mhux uċuħ ġodda għandu bżonn, mhux dem ġdid, b'ebda disprezz lejn il-fatt li inti għandek esperjenza għandek kapaċitajiet, imma n-nies il-mistoqsija tiġihom frashom. Il-Partit Nazzjonista mhux nis b'iktar impenza żgħa, b'iktar fresh faces jgħidu. L-ewenet sejbi, nista' rassigurak li nħossni żagħżugħ il-viżjoni tiegħi hija żgħażugħa ħafna, ġifieri, però li ngħid ukoll jiena inħares lejn ix-xena politika madwar id-dinja mhux f'Malta biss, nara politixi fl-Ewropa, nara politixi lilin mill-Ewropa u nista' nassigurak li hemm ħafna minnhom dawn mill-iktar attivi u mill-iktar li qed jagħmlu wkoll servizz fil-fehma għalmenu li jidrilhom huma li huma fermi gwar minni. Ġifieri fl-opinjoni tiegħi xi kultant nagħmlu enfasi iż-żejda fuq jekk persuna issu hemm xi limit u tajtamba trid tieqa fehm. Kull partit politiku għandu bżonn it-taħlita u jiena parti mill-impenn tiegħi u dan għattu fl-ewwel ġurnata huwa li nkun qiegħed hemmhekk ukoll infittex dan it-talent ġdid. Għandna moviment ta' żgħażagħ, għandna it-Team Start fih dan il-partit, nemmen li għandna nfittxu wkoll kandidati ġodda, għandna nibdew ninvolvu anke fil-laqgħat politiċi tagħna element żgħażugħ qed naħdem biex dan isir ukoll. U allura waħda ma teskludix il-oħra għaliex inti trid kemm l-esperjenza, kemm l-enerġija, kemm id-determinazzjoni u trid taqgħada kollu fl-imkien. Da tisir fl-isfond, mela dik il-mistoqsija rispondejta. U naqbel miegħek ġifier kien ħarsu lej l-Amerika, Donald Trump, Sanders. Il-punt kardinali huwa naqbel miegħek l-età m'għandix tkun limitazzjoni għall-partiċipazzjoni fil-politika. Iżda ovvjament dan huwa fl-isfond tal-argument li l-Partit Nazzjonista għandu bżonn dem ġdid. Ma li minn dem ġdid? Naħseb taqbel miegħi li l-Partit Nazzjonista qatt ma kien f'kriżi daqshekk kbira
daqs illum. Ġifieri għandek sitwazzjoni fejn għandek kap tal-oppożizzjoni minn flok ma qed nitkellem fuq Irene Dilem, minn flok ma jintefa' jiġġieled jew jikkritika jew ikun ta' watchdog għall-gvern preżenti qed jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu. Sitwazzjoni fejn hemm dejn kbir inkredibbli li l-Partit Nazzjonalista għandu f'idejh. Hemm ukoll sitwazzjoni fejn hemm numru ta' nies wieħed wara l-ieħor li rreżenjaw. Ġifieri inti għandek inti tħalt mhux fin-nar, inti tħalt f'sitwazzjoni kważi ta' ITU, mhux hekk? Il-Partit Nazzjonalista qiegħed mhux qiegħed f'rehabilitation, issa rehabilitation tal-isptar hemm il-problema wkoll ta' stewards, imma ħensi għadik. Qed nitkellmu ITU, qiegħed ITU. Frażi żgħid demek, kif se jsalva l-partit bħala Segretarju Ġenerali? Ħanajlek, għaliex anki meta tkun f'qada bħal dik, u allura qiegħed f'diffikultajiet kbar, jiena mhux qiegħed hawnhekk biex f'xi mod innaqqas mill-fatt li hemm daw id-diffikultajiet kbar, imma jiena mdorri wkoll jekk tara diffikultà kbira, inti qed issejħilha sitwazzjoni ta' ITU, mela l-ITU hija li trid tagħmel l-intensive therapy li għandek bżonn. Iva, għaliex kull diffikultà fl-aħħar mill-aħħar, inti trid tara bħala sfida u kull sfida trid tara wkoll bħala opportunità. Opportunità li tinkludi t-tiġdid, li tinkludi allura li jiddaħħal dem ġdid fil-partit, u dem ġdid naturalment trid jaħdem ma' dem li jkun inqas ġdid. L-importanti li naraw il-partit bħala partit li huwa tal-bażi kollha tiegħu, partit li rridu naħdmu kollha fih. Jiena nemmen li wara kull maltemp ser ikun hemm il-bnazzi anki fil-Partit Nazzjonalista. Kenna diffikultajiet fil-passat anki l-Partit Laborista da minn żmien ieħbes u kien kapaċi joħroġ minn dak iż-żmien ieħbes tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista dan qed jerġa' jagħmlu. Ħa nurik żewġ sondaġġi. Issa ovvjament dawn is-sondaġġi ġew kritikati minn Aidan Delija, meta telha għal fuq, Aidan Delija għażel biex ma jkritikomx. Qed nitkellem fuq sondaġġi tal-Malta Today. U daw is-sondaġġi juru bl-iktar mod ċar żewġ affarijiet partikolari. Waħda l-ewwel sondaġġ li qed naraw illum hija sondaġġ li seħħ xi 10 tiem ilu, forsi daqsxejn inqas fejn kellek Robert Abela u Aidan Delija. U kien hemm 62% għal Aidan Delija u 13.5% għal 62 għal Robert Abela, skużi, 13.5% għal Robert Abela. Mbagħad kellna wkoll sondaġġ ieħor tal-Partit Nazzjonalista diddarba ovvjament kontra il-Partit Laburista. U kellna 49% għal Partit Laburista, 23% għal Partit Nazzjonalista. U xi ħaġa li kienet teżisti fil-ftit fil-passat u għalli l-Partit Nazzjonalista u offer iktar popolari mill-kap tal-partit, li dituri fej qabel pereżempju kellek il-Joseph Muscat iktar popolari mill-partit, jew Robert Abela iktar popolari mill-partit. Vir-każ tal-Partit Nazzjonalista, l-partit huwa iktar popolari minn Aidan Delija. Issa Aidan Delija jgħid dawn huma sondaġġi jiena ifhimni mbaxxi rasi għal kritika, imma dawn huma sondaġġi li uruna fl-istorja li l-Malta Today dejjem kellha raġun. Li hemm minn dak kollu? Ejja ngħid I will eat humble pie u nammetti li daw kollha huma figuri żbaljati. Min tix inkwetat li daw is-sondaġġi wieħed wara l-ieħor qed juri li l-Partit Nazzjonalista qisu jissu jiet f'morsa ma jissa xinqala minn dil-morsa. Iva li mela ma l-inkwetax jina nessigurak li nati l-akbar importanza l-sondagġi għalli nkunat kollox fuq il-sondagġi jina nkun nixtieq nkun naf ftit iktar dwaru. Jiġifieri jiena nkun nixtieq nkun naf il-bażi tas-sempli x'kienet, naf li il-Malta Today parti minn din informazzjoni tippubblika wkoll, x'tip ta' risposti kien hemm, kemm kien hemm nies li ma wiġbux it-telefon, il-perjodu preċiż meta sar, jekk kienx hemm xi ċirkostanzi fil-pajjiż partikolari li seta' kellhom influenza akbar mis-soltu. Fejna, fejk inti kollok parti mis-sondaġġ qed issir immedjatament wara li jkun elett kap ġdid ta' parti u oħra, dik jista' jkollha l-effett tagħha, sa tgħid li ma mbagħad se jkun hemm sondaġġ ieħor u forsi jagħtik indikazzjoni simili. Is-sondaġġi huma importanti. Is-sondaġġi biex niftehmu u din żgur ta' qbel miegħi jagħtuk l-istampa ta' dak il-mument, mhumiex ir-riżultat ta' elezzjoni ġenerali, però għalija s-sondaġġi jagħmlu parti minn dik l-sfida li għandna qudiemna. Il-Partit Nazzjonalista jrid
jersa aktar għanti n-nies, li t-komunika aħjar għanti n-nies. Jina parti mir-rwolti, jgħajna raħpa l-rwolta. Outreach interna fejn verament iġib il-forzi kolla jaħdmu fl-imkien bħala tim maqut. Imma naraħu kol bħala outreach lilin mil-partijt. Jina irritin kun emmek f-kuntat miak u mal-medja indipendenti kolla, jina irritin kun emmek fil-kuntat ma s-soċjetà ċivili kolla, irritin kun emmek f-kuntat ma opinion makers, ma nis li jikzbu, li jitkelmu, li huma nis li allura għandhom ċertu influenza fil-pajjiż, il-partit hemm irid ikun biex ngħidlek f'dan il-kuntat kontinu. U allura sondaġġ lili jgħidli u jagħtini messaġġ ċar li dik il-ħidma tagħna rridu nkabbruha u rridu nkunu aktar effettivi kif il-messaġġ tagħna inwaslu. Ejja nistaqsik mistoqsija mistoqsija għax ifhimni għidin li hija ġielet f'Settembru ta' l-2017. Iva. Il-sondaġġi ilhom isiru mill-2017 fil-konfront tgħidin dilija. U hemm storja, l-istorja tal-mek. L-istorja mbagħad ġiet ippruvata fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Fejn bażikament kien hemm disfatta ikbar għall-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri qed naraw storja. Issa hija ngħidu li wara li inti tagħmel minn kollox biex tipprova qed outreach. U tara li r-riżultat jibqa l-istess, u mhux għandek toqgħod fuq biss fuq tal-Motu Dej u toqgħod fuq ta' ħadd ieħor, bħal dawk pereżempju li qalu li Chris Franken se jirbaħ u ma rebaħx. Ma jimportax, ismani, il-punt huwa jien qed ngħid, jekk ir-riżultat quddiemek se jkun li l-coach tagħkom mhux se jirbaħ il-lig. Inti, Franza Middemek, se tibqa' tiġri bħal Don Quixote għall-imtieħ. Jiena naħdem fl-istrutturi tal-partit għaliex dak huwa l-obbligu tiegħi u xejn jiena ġifieri m'iniex ikbar mill-partit u jiena segretarju ġenerali tal-partit kollu, is-sondaġġi bla ebda dubju niddiskutihom ukoll fih dan il-partit kollu inkluż mal-coach mela le. Ir-riforma tal-Lewis Gallia kemm hija importanti u kemm se seħħ. Għax Lewis Gallia ġie mitlub, Lewis Gallia bħalek huwa persuna li għandu ċertu, hemm ċertu rispett, hemm persuna li wkoll kien kontroversjali fi żmienu, iżda jekk inti tqis u tisin l-affarijiet, Lewis Gallia f'dal kuntest huwa rispettat u anzi qed insibuh bħala dik il-persuna li qed qisu qed jagħmel palmet qed tixtieq tagħmel int, iġġib iżgħu xogħol flimkien. Ir-riformi tal-Lewis Gallia se jsiru huma importanti. Bla ebda dubju se jsiru, fl-opinjoni tiegħi huma importanti ħafna, għalija però importanti ħafna mhux inħarsu lejhom bħala riforma li tkun biss fuq il-karta u kif nemendaw l-istatut u xi klawżola nżidu hawn jew inżidu hemm, imma x'ikun l-iskop wara dak l-emendi, għed nitkelmu fuq proċess ħafna iktar vast naturalment minn hekk, naturalment inti taf, però nieħu l-opportunità li nirrepeti wkoll il-lejla li nhar is-sibt li ġej filgħodu ser ikollok laqgħa oħra tal-Kumitat Eżekuttiv u l-attenzjoni se tkun preċiżament fuq ir-rapport ta' Lewis Gallia u l-proposti kollha li hu qiegħed jipproponi. Wara li diġà saret diskussjoni fil-grupp parlamentari fuq hekk. Ma jien ovvjament naf x'inhu huma l-proposti tal-Lewis Gallia naf, għandi idea. Kieku kellek issemmi l-iktar ħaġa importanti, issa mhux mod holistiku, ta' riforma tal-Lewis Gallia. X'inhi l-iktar riforma importanti? Iva, li taħseb li importanti biex bil-Partit Nazzjonalista jibda jara xi forma ta' dawn. Jiena li qed tara il-riforma fil-totalità tagħha, però kieku kellek iva, inti saqsejtni li ma parti nara l-iktar importanti naturalment minn dak kollu li stajt insegwi s'issa għalija l-iktar ħaġa li nara u li inti jkollok struttura fit-tim kollu ta' tmexxija li tinvolvi preċiżament dak li rridu, mhux hekk li inti jkollok mela talenti differenti fi ħdan il-Partit Nazzjonalista, nies femmin differenti, b'xejrid differenti, li huma forsi anke xi kultant jinstemmu li għandhom xi opinjonijiet differenti, li dik l-istruttura tkoprihom kollha kemm huma li qegħdin jaħdmu flimkien fiha. Mela dik għalija importanti ħafna. U anki li wieħed idur daqsxejn l-istrutturi tal-partit u ngħidu l-istrutturi kif nafuhom sal-lum. Għad għandna bżonnhom eżatt kif nafuhom sal-lum, jiġifieri l-Kumitat Eżekuttiv, aħna nagħti eżempju. Hemm bżonn li jibqa' tad-daqsina fuq, jista' jixkien, irid jinbidel b'xi mod, u daw imma mhux biex ikunu fuq il-karta, imma biex ikunu l-għodda għalija għalhekk qatt trid tara dejjem l-iskop ta' kull riforma li tkun suġġerita, li dawn irid jkunu l-għodda preċiżament biex il-ħidma tagħna tkun iktar effettiva u li tinkludi dejjem il-kulħadd. Mela. Inti ċert, inti taf, għax inti m'intix l-ewwel darba li ħriġt tal-elezzjoni, li n-nies ma tikkonvinċihomx billi turi jew kemm inti organizzatu struttura, ma kemm għandek viżjoni u ideat.
Fil-fratemp, f'daw l-aħħar sentejn u nofs minnu Aidan D'Elia sar kap tal-Partit Nazzjonalista, kellna tliet avvenimenti tista' tgħid li f'termini analitiċi ta' politiku ta' ġurnalist qed inħares li situazzjoni, kont immaġina li l-Partit Nazzjonalista jisplodi l-fuq. Jisplodi l-fuq. F'appoġġ. Iva le fit. U mhux qed ngħid hekk kellu jsir hekk biex isir hekk. Il-qtil l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Il-kustjoni ta' 17 Black, il-provenenza u l-arfin ta' min kien 17 Black. Mbagħad it-tielet waħda r-rabta bejn il-kulturi tal-poter fil-Kastilja u l-qtil u l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Dawn ikunu tliet avvenimenti li kieku ma kellekx partit b'viżjoni kienu jkunu biżejjed biex il-Partit Nazzjonalista jaqbad rocket u jitla l fuq u l-Partit Laburista kważi jinżel l-isfel. Għalfejn ma ġarrex hekk? Jiena nemmen li f'dan ir-rigward il-poplu żgur kien ħafna iktar konxju tas-serjetà tas-sitwazzjoni. U rajna, apparti il-Partit Nazzjonalista l-kummenti kollha u l-pressjoni kollha li għamel għax inti tittara il-Partit Nazzjonalista x'għamel ukoll fil-livell tal-Parlament fuq dak kollu li qed tgħid int, x'għamel pereżempju l-Partit Nazzjonalista ħansemmi suġġett marbut ma' li qed issemmi biex tkun ippubblikata l-inkjesta ilha mill-bidu sal-aħħar tagħha. Għaliex il-Gvern tajjeb di rid isomma mistura, rid isomma magħluqa, kull skuża immaġinabbli ġab il-Gvern, imma il-Partit Nazzjonalista hawnhekk kienet ukoll il-kawża li għamel direttament il-kap tal-partit Dr. Aidan D'Elia wassal biex dak ir-rapport ikun ippubblikat. Kieku ta' issaqsi lili fl-opinjoni tiegħi però x'irnexxielu jagħmel il-Gvern huwa, il-Gvern huwa speċjalista kif jimmanipula l-informazzjoni u anke l-impressjoni ta' dak li jkun qiegħed jiġri. Mela għar-rigward ta' l-inkjesta fuq il-qtil fuq l-assassinju brutali ta' Daphne Caruana Galizia, xi smajna no stone unturned. Issa ħafna iktar reċenti nindunaw li għandek rabti diretti ma' nies ma' dawra tal-Offiċċju tal-Prim Ministru ġo Kastilja u l-ippjanar ta' dak il-qtil. Imma smajna non stone unturned. Mbagħad f'daqqa waħda ssir dal-arrest u l-mod kif anke jiġi preżentat quddiem u allura l-Gvern jipprova jagħti l-impressjoni u qiegħed fil-kontroll totali ta' dik is-sitwazzjoni. Meta l-pressjoni kibret, meta ħarġu fatti ġodda, f'daqqa waħda naraw li l-Partit Laburista u l-Gvern iffurmat mill-Partit Laburista iħoss il-ħtieġa li għajt mela il-Prim Ministru jrid jinbidel, il-kap tal-Partit Laburista jrid jinbidel. U f'daqqa waħda tinħoloq issa illużjoni oħra. L-illużjoni issa hi li hemm Prim Ministru ġdid u f'daqqa waħda dak il-problemi kollha li konna qed nitkellmu dwarhom b'xi mod ser jispiċċaw, b'xi mod ser ikunu riżolti. Jiena llum indur fuq in-nies u nsaqsihom x'inbidel, realment x'inbidel mill-ħatra ta' Prim Ministru differenti sal-lum. Ma jibqa' l-fatt li dak li għaddik ifett huwa spjegat tajb ħafna u anke l-loġika tiegħu. Imma hemm sentenza waħda li m'għamilx iktar enfasi fuqha, li dak li m'għamilx il-Partit Nazzjonalista irnexxielu jagħmlu. Nies li għandhom forsi kelli jew kellhom xi forma ta' simpatija għal-Partit Nazzjonalista, qed nitkellem issa fuq Repubblika, qed nitkellem fuq Equipo Justice, li organizzaw protesti fit-toroq li l-Partit Nazzjonalista għax kien kapaċi jorganizzhom. Qed insemmi nies li ċertament dejjem sidin tuf dal-programm mejjed biex nistiednu bejn nies bħal Manuel D'Elia. Ifhimni, jippontifika ħafna fuq il-medja, ma mbagħad ma jaffaċċax il-medja meta jkun hemm bżonn mistoqsijiet. Imma li minn daw għamlu xogħol importanti, sinifikattiv, li ħarġu n-nies fit-toroq. Ħaġa l-Partit Nazzjonalista ma kienx kapaċi jagħmel. Kienu kun hemm id-deputati mitlufin fil-follol, mhux kulħadd. Imma xi ħaġa li inti ċertament żgur ħassejt f'sa ta' qalb li l-Partit Nazzjonalista ma kienx qed jaffronta dawn il-protesti mhux hekk. Ħa ngħidlek f'ċertu sens jiġri dak li qed tgħid int. F'ċertu sens jiena nara wkoll bħala żvilupp pożittiv li s-soċjetà ċivili f'Malta kif ġara f'pajjiżi oħrajn. Xinti nistgħu nitkellmu dwar movimenti sħaħ fl-Ewropa marbuta mat-tibdil tal-klima, marbuta pereżempju mal-kwistjoni kollha dwar jekk għandek distribuzzjoni ġusta tal-flus, biex nagħti eżempju. Anki it-termin Occupy Justice meħud minn movimenti simili madwar id-dinja li kellek movimenti sħaħ f'dan ir-rigward. U naħseb iva qed ngħixu din ir-realtà politika, mhux biss f'Malta, imma llum il-ġurnata anki
Madwar id-dinja, min qed jagħmel l-ikbar impatt. Ma daw mod speċifiku. Ma rridux l-ġindelija ikun hemmhekk fosthom. Għalhom bil-fom. Il-ġindelija sa fraltant anke mar biex ipoġġi l-fjuri quddiem il-monument hekk il-monument tal-assedju issa sar tista' tgħid il-monument tal-Defni Karwana Galizja. U il-familja għaltlu f'wiċċu tersaq xlaw, tersaq xlaw, ġifieri kien hemm da sentiment minix qed nivvintaw hekk dawn huma imma huwa kien hemm dak l-episodju u wieħed irid dejjem jara kif aħna ikonna lid mhux sempliċiment aħ biberija, jiena naħseb man-nies kollha li jiffurmaw Occupy Justice, li jiffurmaw Repubblika illum issir referenza lihom ukoll bħala manueldelija.com jiena nattendi u attendejt mod regolari daw l-attivitajiet nifhem li issa arġajna wasalna l-ħadd li ġej li wieħed jarġa' jkun hemm il-viġil normalment u ngħura minn hawnhekk u nappella lin nies minn hawnhekk biex jattendu daw l-attivitajiet. Il-Partit Nazzjonalista mhux qed ngħidha din illum biss ilu jagħmel ukoll appelli biex aħna nattendu. Il-kap tal-partit attenda numru kbir minn daw l-attivitajiet, minn daw l-avvenimenti, minn daw id-diskorsi u ma kien hemm ebda problema. Imma huwa fatt ukoll li rridu narfu kif narsqu aktar viċin is-soċjetà ċivili. U jiena minn hawn nestendi messaġġ ta' ammirazzjoni lehom, ta' gratitudni lehom u messaġġ ukoll li rridu narfu biex kulħadd iżhom iva l-identità tiegħu għax naħseb dik hija importanti, okay. Imma naħseb okay. Li hemm mod kif naħdmu ferm iktar viċin ta' xulxin fuq dak kollu li naqblu dwaru u li nemmnu fih. Għandi nifhem biex il-Partit Nazzjonalista iwettaq il-ħolma tiegħu għalkemm m'għandniex ċans niddiskutuh jiena nixtieq nistaqsik x'inhi l-ħolma tal-Partit Nazzjonalista għax hemm ħafna nies li m'għadhomx jemmnu li l-Partit Nazzjonalista għandu ħolma. U ma naħsibx li qed ngħidha hija vera tad-daħk għax naħseb li hija realtà. Le, ir-riżultati elettorali u r-riżultati ta' sondaġġi mhux tagħna biss juru li hemm ħafna nies li huma disillużi mill-Partit Nazzjonalista. Jiena l-mistoqsija tiegħi hija sempliċi. Inti taħseb li tista' ddur fuq in-nies u tgħidilhom ara dan huwa l-Partit Nazzjonalista u għadha nirrappreżentaw dan il-ħsieb, din il-ħolma. Taħseb li kapaċi tikkonvinċu n-nies u mhux biss in-nies tal-Occupy Justice u Repubblika, għax dak mhux in-nies li se jirebħulkom l-elezzjoni, in-nies tan-nofs, in-nies li jinqalbu minn partit tal-ieħor. Taħseb li kapaċi ttuhom dik il-viżjoni, dik it-tama? Ilkunu kapaċi billi nurruhom li dak li qed ngħidu aħna jirrappreżenta l-verità. Jiena ila ssir li dil-mistoqsija issa anki f'dawn il-jumej li nokkupa l-kariga ta' Segretarju Ġenerali. U kumment li nħobb nagħmlu, li lanċa nagħmlu hawnhekk ukoll, hija nħarsu li l-Partit Nazzjonalista bħala t-tarka tal-verità qabel tkellim fuq l-illużjonijiet. In-nies jridu ngħinuhom, naturalment l-opinjoni tan-nies jiena qiegħed fil-politika biex nirrispetta l-opinjoni tan-nies. Imma rridu wkoll ikollna opinjoni li tkun daqsxejn iktar iffurmata. Jiena saqsejt x'inbidel minn ħatra ta' Prim Ministru differenti sal-lum. Ħalli nillimita d-domanda tiegħi għal suġġett wieħed biss. Fil-korp tal-Pulizija, x'differenza reali hemm s'issa? Aċċetta jew tal-appall jew tal-appall mbagħad aċċetta ir-riżenja tal-Kummissarju preċedenti. Issa għandna sitwazzjoni fejn qed naraw li l-kroll ma kienx biss fil-livell ta' fuq, infirex ħafna iktar l-isfel, kellek xena din il-ġimgħa fid-depow tal-Pulizija b'numru konsiderevoli ta' pulizija arrestati u b'ammont enormi ta' avukati deħlin u ħerġin ġewwa id-depow minħabba dan il-każ. Tirrealizza li l-persuna li kien inkarrigat me taqsima ta' traffiku u għall-istess persuna li issa nirreferu għalih bħala l-aġent kummissarju u flok il-Prim Ministru ma jilqa s-suġġeriment tagħna u jgħid mela din hija kariga tant importanti hija nagħmluha bil-ħatra ta' żewġ terzi tal-Parlament, jew għalmin u jgħan uqodu flimkien u mbagħad proċedura naraw għal quddiem u nażlu persuna flimkien, inħallu persuna jissejjaħ aġent għalissa kummissarju biex nagħmlu suppost sejħa jiena laqqas naf jekk issa hemm xi l-kol, jekk inkidbitx, min jista' japplika, sa meta jista' japplika u mhux Maltin, issa qed intuża wkoll il-proċedura li jistgħu japplikawlek ukoll nies oħra mill-Unjoni Ewropea, l-għażla kif se nażlu l-ewwel wieħed, it-tieni wieħed, u mbagħad il-Prim Ministru xorta jażelu.
Mela fejni? Ma dan rridu nispjegaw hektar. Għalix sakjem dan nispjegaw hektar, ser ikun hemm in-nies li qed tajtint li għajdu l-Partit Nazzjonalista għalfej. Iva, għalhekk għalfej, għasser ngħidulu l-verità, ma rridu ngħidulu b'mod iktar ċar milli għadnielu s'issa. Xtaqt kelli iktar ħin għandna l-aħħar żewġ minuti. F'dan l-aħħar il-deputat parlamentari nazzjonista Jason Azzopardi deskriva dawn iż-żbatax il-Blu Heroes, iż-żbatax da. Ma l-li mill-li naraw minn huma jekk huma vera, eċetera, eċetera. Jidher il-Partit Nazzjonista huwa maqsum, issa jekk hux maqsum 50-50, żgur huwa maqsum viċin il-50-50. Mingħajr għaqda, il-Partit Nazzjonista ma jistax, da jisek qed tgħid, it-tim, id-defense u l-forward ma jaqblux. Jiġifieri u center forward ma jaqbilx mal-attacker u eċetera, eċetera. Din l-għaqda. Din l-laqda, Francis Zammendemek, sejjer nexxielu, iġiba, jew taħseb il-problema se tibqa' sakemm jibqa' jidin dilija. Francis Zammendemek se jagħmel minn kollox biex iġib l-laqda u jiena l-messaġġ tiegħi fih dan il-Partit Nazzjonalista, segretarju ġenerali tal-partit kollu, jiena għalija kull min jaħdem fil-Partit Nazzjonalista, kull min jaħdem favur pajjiżna fl-aħħar mill-aħħar għaliex il-partit irid ikun għodda biex taħdem favur il-pajjiż, għalija dawn il-persuni kollha mela, il-membri kollha tal-Partit Nazzjonalista u anki n-nies li mhumiex fil-partit li għandhom daw il-valuri għalija dawn huma kollha heroes. Li jiġri meta jkollok id-diffikultajiet ikun hemm min jipprova anki bejn il-ħbieb tiġri, jibdew jgħidu ma forsi tort tiegħek ta' kien li kellna dak l-argument u li ieħor jgħidu le tiegħek kien it-tort u ħadd ieħor jgħid ta' ħadd ieħor. Jiena ma rridx noqogħdu nargumentaw u niddiskutu ta' minu t-tort, jiena rrid li niddiskutu ta' minu l-mertu. L-mertu jrid ikun tagħna kollha naħdmu flimkien bħala tim wieħed. L-aħħar mistoqsija hija kif bdejt. Spiega li ftit, inti l-ħsib tiegħek huwa li tibqa' segretarju ġenerali jew tkun interim, x'inhu l-ħsib tiegħek? L-interim qed użajna l-kelma interim għaliex inti għandek proċess ta' riforma, kif spjegajt qabel il-proċess ta' riforma jista' jibdel ukoll anke kif inħarsu lej il-karigi, allura jiena ma rridx titolu li b'xi mod innaqqas jien stess minn dak li nistgħu niddeċidu dwaru. Il-bqija jiena x'inhu interim, anke li l-ħajja tagħna hija interim, kulħadd huwa interim. Jiena l-ħsib tiegħi iva dejjem sakemm ikolli l-appoġġ meħtieġ li nibqa' inservi bħala segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonali. Franz Zammendemek, ningrazzjak, ovvjament xtaqt inkellmek ukoll fuq ħafna affarijiet oħra, naħseb li għalissa naħseb għamilna daqsxejn ta' crash landing kif għandu jkun. Niltaw darb'oħra żgur naraw daqsxejn xi mal-affarijiet. Ningrazzjak. Grazzi li. Ibqgħu magħna d-diskussjoni titkompla ħarsu lej il-kwissjoni tal-vitals. Il-vitals li ħafna nies kważi insew dik ħaġa oħra wkoll li il-kontratt għax ma semgħitx ħaltik waħda. Parti mill-illużjoni. Il-kontratt ġie ppubblikat wara li intom mortu l-qorti u tlabtu l-qorti. Ibqgħu magħna wara l-break.